jiġbed leħ mingħajr ħafna sforz. Imma maż-żmien dejjem kien hawn interess partikolari anki fl-istorja ta' dan il-post, sa minn qabel ukoll ma seħħet il-ġrajja illi bidlet għal kollox il-wiċċ ta' dan il-post, il-ġrajja tas-sejħa. Matul snin ħarġu diversi pubblikazzjonijiet interessanti li fl-istorja ta' dan il-post minn opuscoletti żgħar sa coffee table books mill-ktieb ta' Monsignor Giuseppe Farrugia ftit żmien biss wara is-sejħa fl-1883 sal-ktieb lussus ta' Father Charles Cini u bejniethom l-istorja tajba ħafna li kien ħareġ l-Isqof Kawki ħarġu diversi pubblikazzjonijiet ta' interess. Però forsi kien għadu nieqes ktieb riċerkat dwar l-istorja bikrija ta' dan il-post. Meta qed ngħid dan il-post, jiġifieri anki sa minn meta kien hawn l-ewwel ħiel ta' kappella għal qima. U proprju dan huwa l-iskop għalfejn qegħdin hawn illejla. Monsignor Dr. Joseph Bezzina li m'għandu bżonn tal-ebda introduzzjoni fil-qasam storjografiku ta' Għawdex. Il-lejla bi pjaċir qiegħed iniedi xogħol illi ilu ħafna l-ħolma tiegħu u qed jagħtih lill-pubbliku bħala l-aktar riċenti fost il-kullana twila ta' pubblikazzjonijiet u riċerka storika illi wettaq matul is-snin. Dr. Bezzina fost l-oħrajn għal snin twal kien l-Arkivista Nazzjonali hawnhekk f'Għawdex, l-assistent Arkivista Nazzjonali imma responsabbli għat-taqsima tal-Arkivju Nazzjonali f'Għawdex, kif ukoll l-Arkivista Djoċesan. U għalhekk il-programm tal-lejla mhux twil imma imżewwaq għandu l-iskop li nniedu din il-pubblikazzjoni u napprezzaw diġà minn issa dak illi fija. Dan se nagħmluh ukoll bl-għajnuna ta' mużika sabiħa li tikkomplementa il-ġrajja tal-lejla, u għalhekk nixtieq nirringrazzja minn issa l-organista Joseph Camilleri kif ukoll is-sopran Marus Kattart illi se nibdew billi nisimgħu għat interpretaw mill-pinna mużikali ta' Giacomo Puccini is-Salve Regina.
sentejn ilu iċċelebrajna s-sena Marjana li ħabtet ukoll ma l-400 anniversarju minn meta tbitter il-kwadru Aziz tal-Perugino. U dan anqal aktar interess mhux biss fil-kwadru ma fl-istorja kollha ta' Pino. U għalhekk is-santwarju iħoss li huwa wieħed mill-għanijiet tiegħu wkoll li jkompli jxerred il-qima l Marija anki permezz tal-istorja ta' dan is-santwarju. U għalhekk nistieden lir-rettur ta' dan is-santwarju, Don Ġerard Buħaġar, biex jagħmel l-intervent tiegħu kemmtejn ta' introduzzjoni. Grazzi tal-li il-qajtu l-lejla din l-istedina tagħna. Ħanitlaqqa għaliex illum. Propjament xtaqna kieku anke dan il-ktieb ninawgurawh nhar l-erba' li għaddiet. Għax nhar l-erba' li għaddiet il-festa tal-Gandlora kien jaħbad propju l-anniversarju il-184 anniversarju mit-twelid ta' Carmela Grima li jis-sena wkoll jaħbad il-100 sena mill-mewt tagħha. Dan sejrin niċċelebrawh propju fil-ġurnata tagħha nhar il-25 ta' Mejju. Illum ukoll huwa għal dan is-santwarju anniversarju importanti u għall-anniversarju tal-mewt ta' Franġisk Portelli. Żagħżugħ ieħor mill-Arb li sema il-leħen ta' Marija bħal Carmela Grima, bid-differenza li l-Madonna tagħtu din il-missjoni li jxerret id-devozzjoni lejn il-pjaga il-moħbija tas-salib. Propju illum Franġisk Portelli jagħlaq 96 sena mill-mewt tiegħu. Kif tafu, it-tnejn li huma Carmela u Franġisk jinsabu hawnhekk mitfunin fil-kappella id-dedikata lill-Kunċizzjoni. Nixtieq ngħid f'isimkom grazzi lil Father Joe Bezzina. Father Joe Bezzina mhuwiex xi wieħed li ma nafuhx. U nixtieq ngħidlu mhux biss għal din ir-riċerka hekk interessanti u sabiħa li jagħmel, imma forsi ftit minnkom tafu. Father Joe ilu jagħti s-servizz tiegħu f'dan is-santwarju Aziz għal 42 sena. Kull nhar ta' Ħadd il-Quddiesa. U kull għajnuna anke kull meta tlabnieh nista' nistqarrjen personalment kull meta tlabtu dejjem sibtu hemm lest li jgħin. U ta' dan sinċerament hekk nixtieq nirringrazzjah mhux sempliċement tal-ktieb. Għax is-santwarju ta' Pino jitlob fih kollox. U għalhekk ġew minn ġdid ngħidlek grazzi tal-li inti wkoll wieħed minn dawk li tmantni il-Pellegrini bil-kelma talla u bl-Ewkaristija kontinwament kull nhar ta' Ħadd. Ħanaddu għall-ktieb. Il-ktieb ħajdilna eżatt xemm imma nixtieq ngħid li huwa ktieb interessantissimu. 120 paġna b'aktar minn 70 ritratt bil-kulur. Imma aktar mill-ritratti bil-kulur b'tant ritratti ta' dokumenti li lanqas biss konna nafu bihom. Infatti nistgħu ngħidu li dan il-ktieb ħajbiddel xi ftit l-istorja bikrija ta' din il-kappella. Fuq dan issa jgħidilna eżattament huwa x'għamel fir-riċerka tiegħu. Però jien nista' ngħid xi ħaġa waħda biss. Dan il-ktieb jikkonferma dak li kien iħobb jgħidilna meta konna għadna s-seminarju Dun Mikel Attard. U jagħti wkoll risposta lid-domandi li tant Pellegrini spiss jistaqsuni. Dun Mikel Attard dejjem kien isostni u jgħid il-parroċċi tagħna, il-knejjes tagħna għażlu fejn jinbdew missirijietna. Il-kappella s-santwarju ta' Pino kien iħobb jgħidilna għażlitu il-Madonna biex ikun il-post tagħha. Biex minn hemm jitkellimna. U għalhekk il-ktieb tal-lum
fl-istorja bikrija juri kif din il-kappella li matul iż-żminijiet ġarbet għaddit minn kollox, ħsarat, tiksir, rovini, din il-kappella bil-mod il-mod, iż-żminijiet ippreparawha biex tkun tassew id-dar ta' Marija għal poplu Malti u Awċi. Dan il-ktieb jagħti r-risposta ta' tant mistoqsijiet komuni li l-pellegrini jiġu u jistaqsu għalfejn tapinu. Kemm hija antika l-Knisja, imma l-kappella minn dejjem kienet hemm. Inħalli għalhekk il-Father Joe Bezzina jgħidilna u qalbilna nqalbu biftejt dan il-ktieb li jinbagħat ukoll fit-tmiem din iċ-ċelebrazzjoni tistgħu tixtru il-ktieb u Father Joe lest ukoll għal min ikun jixtieq ikun jista' jiffirmawlkom. Grazzi lilkom u grazzi Father Joe. Ir-rettur fost l-oħrajn semma li l-qaddej tal-Ladu Mikil Attart u tajjeb ngħidu mill-ewwel li fatt interessanti marbut ma' dan il-ktieb, forsi Father Joe jista' jgħidilna aktar, huwa li jiddedika fuqu hija propju lill-memorja żgħisa ta' dan is-saċerdot li tant kellu qalbu f'dan il-post u xtaq li l-poplu Awċi u Malti iħobb lill-Madonna u jżura f'din l-oasi ta' spiritwalità Marjana li għandna fi gżiritna. Paul Portelli huwa kompożitur kontemporanju Malti illi għandu rabta kbira fil-kompożizzjonijiet illi jikteb lil kor Awċi Skola Cantorum Jubilate li huwa kor illi Maruskajja id-direttriċi tiegħu u wkoll għandu rabta sabiħa ma' dan is-santwarju. Għalhekk se nisimgħu din il-kompożizzjoni tiegħu illi ġib l-isem tat-talba l-aktar għażiża lill-Madonna is-Sliema. Grazzi lil Maruska hemmhekk u lil Joseph fuq l-organi li tawna dik is-silta sabiħa mużikali Marjana. U niġu issa għall-qalba tal-preżentazzjoni tal-lejla. Fuq xewqa tal-awtur innifsu
minflok se jagħmel diskors u biex jispjega l-ktieb tiegħu dan se jsir forma ta' dialogu bejni u bejnu illi tistgħu issegwuh ukoll bl-għajnuna ta' xi stampi illi se nkunu qegħdin nuru fuq l-iskrin. Naturalment bħalissa qed taraw il-kopertina l-qoxra ta' dan il-ktieb illi fi ftit ta' ħin ieħor tistgħu wkoll tixtru l-kopja tagħkom għal prezz ta' 18 euro min-naħa ta' wara tal-Knisja. Nibdew bl-ewwel mistoqsija u forsi l-aktar waħda ovvja dun ġew. Kif nibtet f'moħħok u f'qalbek l-idea ta' din il-pubblikazzjoni li qed ingħidu llejla? L-Isqof Nikol Kawki, meta kien ħajsir il-Kongress Mario Riġiku Marjan fl-1983, propju kont għandi kif għamilt id-dottorat is-sena ta' qabel, għalli hemm bżonn tikteb storja fuq Tapinu. U biex nippreparuna l-Kongress fil-fatt bil-affarijiet ġew pubblikati, kien qabbadna nagħmlu traskrizzjoni tal-visti pastorali li kellna l-arkivju Għawdex li salvajt jiena. Kont ħadthom huma arrestaw biex nagħmlu traskrizzjoni tal-partijiet fuq Tapinu. U dan għamil lija għal domandi jiena, Patri Daniel Gravina, dak iż-żmien kont ħadd postijiem bħall-arkivista tad-djoċesi, u dan għal biex Kamilleri, tziju ta' Joseph, il qed idoqqan fuq. Għana t-tlieta konna għamil traskrizzjoni, intużaw dawn anke f'teżi l-Università x'kont selfta minn l-student Awċija, għam teżi l-Università studenta propjament Awċija. U bekk bdiet din l-idea. Ħadd spinda kbira meta f'Ġunju tal-2020 għaw ġie inaugurat ir-restaw tal-kwadru, kien ma qalu xejn fuq l-istorja antika, qed mela dak id-dokumenti kollha li għandna noħroġu missa, u fil-fatt f'sitt xhur ktibtu l-ktieb għal dak kien hemm ħsieb li joħroġ ktieb studju fuq ir-restaw. Dak baqa' ma ħareġ, imbagħad il-ktieb tawwaltu iktar, kabbartu iktar u ħareġ issa. Naturalment, ktieb taraf kemm huwa xjentifiku fir-riċerka tiegħu mill-lista tal-bibliografija li ssib fuq wara. Jidher meta wieħed iqalleb dan il-ktieb illi inti għamilt riċerka u fittix dokumenti fit-8 arkivji differenti, ikkwotajt minn 10 sorsi ta' dokumenti pubblikati u numru konsiderevoli oħra ta' kodba. Xi kemm ħadlek żmien allura biex lestejt din ir-riċerka? Żmien qabel fil-slide ta' qabel kien hemm dokument. Wieħed mid-dokument, u dokument importanti ħafna, dak huwa mandatum huwa ordni tal-Isqof biex tinġabar tarif fuq l-artijiet tal-Knisja f'Għawdex. Sewa dak huwa importanti ħafna se nerġa' nsemmih quddiem. Qegħdin tara f'liema kundizzjoni hu. Dak jinqara għax l-Isqof Kawki qed toħlom fuq ħafna flus, konna nfaqna 500 lira fil-1981 ħadthom huma jien fl-istitut apposta biex jiġu maqlew minn xulxejn, biex kien jaqlew minn xulxejn, biex tkunu tafu kemm sar xogħol biex salvajnihom dawka. Ma l-Isqof Kawki li għalli fuq dawk, għafu li ma kellux flus, għax bdiġ ma kellix flus, li fuq dawk ma jimpurtax. Mena l-arkivji li huma relatati, sewa l-iktar arkivji relatat kien naturalment x'kenna Għawdex u l-iktar importanti però huwa l-arkivju notarili li hemm żewġ postijiet il-belt. L-għaliex mill-atti notarili taqbad ħafna tarif. Per dan il-ktieb ma kienx jista' jiġi ppubblikat kieku ma kienx Professur Stanley Fiorini. Ir-rejt hawnhekk mhux qed jismana naħseb bħalissa imma xorta waħda issa nibgħatlu l-link. L-għaliex Professur Fiorini li huwa mathematician kbir ħafna, però iddedika dal-aħħar 30 sena ta' ħajtu joħroġ dokumenti fuq Malta li qegħdin sqallija. U t-tarif fuq il-familja ta' dawn għall-fundaturi ta' Tapinu minn hemmhekk ħadnija. Kieku ma kienx dawn is-sorsi dal-ktieb ma kienx jinkiteb. L-iktar sors importanti huwa ir-Reġistrum Fundazzjonum. Qegħdin taraw il-cover tiegħu. Dar-reġistru huwa miraklu kbir, ħajrukom għax miraklu. Daka fl-1554, 1545, ġelis u Għawdex u sab ħafna taħwit fil-proprjetà tal-Knisja.
Qabbat 4 notara u qalilhom duru l-atti notarili kollha. Wejdu li xem fuq il-Knisja. Xem fuq il-Knisja hemm proprjetà tal-Knisja. Dan 1545. Għax miraklu. Għax 6 snin wara 1551 għawdix kullu xinħara, kullu spiċċa, in-nies intemmu fl-assedi tal-1551. Għaldaqstant kien miraklu dana u li fil-1551 ma kienx għawdex il-ktieb kien Malta. Dan ftit konna nafu beħ u inkixef mill-ġdid, grazzi għal professur Godfrey Wettinger li kien qalli beħ. U inkixef mill-ġdid meta konna għamilna ħafna xogħol fuq l-expropriation tar-raba tal-Knisja mill-Gvern fin-1981. Kuna ħana xogħol fuqu. U kien dakinhar li ttendejna b'xi ħaġa. Kemm domt nikdbu saqsajtnik il-mistoqsija wkoll it-tielet. Għax naturalment it-tfassil huwa l-iktar biċċa xogħol kbira u r-riċerka, ma mbagħad il-ktiba propja. It-tfassil iktar joħodlok żmien, għax kellek f'dal każ kelli xi 150 dokument. U kif ħanfassalhom, kif ħandoħħlhom xulxejn, jiena min jaf li bniedem ordnat, kunt nagħlem għal 21 sena l-Università l-Metodoloġija, kif tkun ordnat. U allura dik li jħodlok ħafna żmien, xogħol sħaħ. Biex tikteb li kellek kollox ordnat ma ddewx imbagħad. Sewwa, kwistjoni ta' xahrejn. Tajjeb, aħna hawnhekk nafuh bħala Tapinu, imma minnu baqra aktar mitra tal-istorja jaf li hemm ismijiet oħra qabel ta' Kalimera, ta' Gentile, u mbagħad eventwalment Tapinu. Inti għaliex minn dawn it-tliet ismijiet għażilt tan-nofs, Santa Marija ta' Gentile? Santa Marija ta' Gentile l-ewwel li nisimgħu bih bħala isem huwa fl-isqof Dużina 1575 jgħidilna ġejt insur il-Knisja ta' Santa Marija ta' Gentile illi kienet ta' Ammar. Din fuq l-iskedin taraw propju ir-rapport oriġinali daka huwa l-Vatikan, mhux Malta dak ir-rapport. Ta' Malta huwa kondizzjoni ħażin, imma daka ġibnieh mill-Vatikan, grazzi anke għal Patri George Aquilina, illi juri għall-ewwel darba fl-ewwel vers minn għalija jien qiegħda Santa Marija ta' Gentile. Gentile kien kunjom Kalimera. Issa ħejlkom kif serna nafu. U għaldaqstant meta qed ngħidu ta' Gentile qed ngħidu anke ta' Kalimera, kien l-ewwel isem tal-Knisja. Pinu Gawċi meta għamel il-ġurament fuq raba tal-Knisja ta' Tapinu, isejħilha wkoll ta' Gentile. U għalhekk ta' Gentile jaqgħad ta' qabel u jaqgħad ta' wara ma' xulxin. Dan Kalimera huwa post fil-Greċja Salentina, in-naħa ta' Otranto l-Italja, qegħdin taraw dik il-mappa nagħta fuq, u dan huma nies illi minn hemmhekk ġew Għawdex biex jaqdu il-viċeri ta' Sqallija. Dawn kienu l-ewwel nies sewwa illi ġew Għawdex kun jom Kalimera kif żmien laqdi l-iktar komuni illi jekk xi ħadd ikun ġej minn x'imkien, pereżempju Għawdex għandna l-każ Witsiekel il-Fontana sewwa familja ġejja minn Xilli sewwa Siekel. U dan l-istess ħaġa Kalimera ġew minn Kalimera ma nafux meta u għaldaqstant dan għal-isem propju tan-nofs jorbot ta' qabel u jorbot ta' wara. Forsi la qed nitkellmu dwar hekk huwa tant ċentrali għall-istorja u r-riċerka ta' dal-ktieb, ta' min fil-qosor ħafna mistu naqra iktar fid-dettall il-familja Kalimera, il-familja Gentile. Hemmhekk għamilna meravilja dik, meravilja. L-ewwel Kalimera nafu bih huwa Giovanni Kalimera. Fl-1402 huwa dokumentat għand id-data preċiża fil-ktieb bħala wieħed mill-ġudiċes ta' Għawdex. Dana Giovanni fil-1402 kien ġudiċes. Kellu 3 tfal. Kif qegħdin taraw fuq dik il-xisim hemmhekk, kellu 3 tfal Nikolaċius Gentile tan-nofs u t-tielet wieħed kien Assis. Donnus Pinus jew Donnus Jacobinus Kalimera
kien l-ewwel darba li qed jistax ikun li Pino Gauci kien jismu Jacobinus. Propja minn dana il-familja Kalimera. Sewwa dana it-tlet tfal tiegħu għandna diversi informazzjoni fuqhom fil-1407, ġifieri 6 snin wara li jissemma, anzi 5 snin wara li jissemma l-missier, il-missier ma jissemmix aktar. U sar ġudice ta' Għawdex fl-1407 Nikolaċius, it-tifel il-kbir tiegħu. Ġentili s-sana ġen nitkellem fuq u sewwa, u Donnus Pinus dana eccellenti għadu kif inkixjef, dik il-kixfu l-arkivju Malti kienu għamlu anke diskors hawn. Inkixjef testament tal-1431, l-eqdem testament li inkixjef u Għawċi, 1431. U qed mix-xhieda kien dana Jacobinus Kalimera. Fil-1440, 9 snin wara, kien kanunku il-Matriċi, il-katedral, fil-1440. Ġifieri da tfittex issib anke fi żminijiet antiki. U għal daqstant kien minn hawnhekk meta rajna dan Jacobinus Pinus ftemna illi jiena qabel kont naħseb li hu Giuseppino għaliex minn sqalijek qaluli, għallu meta tara Pino f'dokument ikun Giuseppino, Peppino. U għanek nixtieq ngħid illi fil-fatt fi studju parallel ma kellix naqsam biegħu jinaqas kont naf bih ġifieri, xi ħadd din ippubblika diġà ta' Jacobinus ġiet ippubblika fl-ħajja f'Għawdex eżattament sena ilu minn Viktor Bonnici tinsemmija biex ma affarijiet li huma ta' ħadd ieħor. Semmejt is-sena 1440 illi jidher li hemm testament importanti ħafna tal-21 ta' Settembru illi huwa l-fulkru kważi ta' din l-istorja riċerkata tiegħek. Ekku, l-ewwel darba li tissemma hawnhekk huwa fil-21 ta' Settembru 1440. Dak huwa l-ewwel parti tiegħu. Kif wasal għandna qedtilkom kif. Dan wasal għandna għaliex l-isqof Kubelle sorna li jsir kopji tat-testamenti kollha illi saru f'Għawdex. U x'hemm miktub? Hemm miktub illi Nikolaċius sewwa li huwa t-tifel ta' Giovanni qiegħed kien ħalla biċċa raba' rib hawnhekk se ngħidilkom fejn eżatt. Hawnhekk. It-tifel ta' Nikolaċius li jismu Bertolus Kalimera, jiġifieri Bertolus Kalimera, ħajżejt biċċa raba' oħra hawnhekk ma' dak li ħalla missieru. U għall-ewwel darba tissemma Santa Marija di Kalimera. In-nutar li kkopja l-notar ta' qablu x'ġara. Ħarsu f'tejn dak id-dokument. Fil-vers fil-ġeb hemm Isa 8 billa tgħidu la manikola. Nota bene, ara sewwa. Dana nutar ieħor iktar tard, mela fil-1440 ikkupjaw da dokument fil-1545 ikkupjaw da dokument ta' mit-sena qabel. U n-nutar li kkupjah, Kalimera ma kienx sama beħ ikun jom. U x'kiteb? Flok Kalimera kiteb Kallejja. U għalhekk qatt ma konna nafu maħsibnija din, sewwa. U stant konna Santa Marija ta' Kallejja mkien ma teżisti. Fis-sena 2006 din importantissima dal-ktieb kieku ma kienx inkiteb laqqas Viktor Gallia li huwa mix-xara u li għadu ħaj mimli l-omur fostna ittenda b'dan l-iżmal. Meta jien fittixt iktar, sib dokument ieħor kopja tat-testament qiegħda l-Biblioteka Nazzjonali l-Belt. Illi fil-fatt, fil-ktieb ippubblikat ukoll għall-ewwel darba, tissemma Santa Marija di Kalimera. U għaldaqstant minn hawnhekk wasalna għal fatt illi din il-kappella ftemna hija dik il-kappella msemmija fil-1440. Da dokument tal-1440 jagħti tarif imprezzabbli
fuq il-familja ta' Ġentile. Il-għaliex. Għax jgħidilna li kellu 9 tfal. Kellu 2 subien u 7 tibniet dana. Fil-ktieb hemm ukoll il-min iż-żewġu. Literalment dan xogħol dak jieħodlok ħafna ħin biex issib dak kollu, ma jimpurtax. U dak Bertolus ħalla biċċa raba oħra lill-Knisja. Din dispeċjatament ma kinux jafu bija. L-Isqof Camilleri, Giovanna Maria Camilleri, ġalu l-araq tad-dem, rajt xi atti tiegħu jiena. L-għaliex mitek ħajibnu hawnhekk. Għal dak ir-raba tagħna. Seta' lew il-qorti. Jiġifieri ara kemm importanti li wieħed iżomm id-dokumenti tajjeb. Kien qegħdin jildu fuq biċċara baqalu li tagħhom meta ġa fil-1440 hawnhekk fil-ktieb anke għandi l-erja tagħha kienet proprjetà ta' Tapinu. U kienet għaw qegħdin nitkellmu aħna għaliex kienet jgħidlek madwar il-kappella. U għal daqstant dik il-famuża Santa Marija sewwa dik Kalimera kienet ta' Kallejja. Hawnhekk Kalimera kellhom ħafna proprjetajiet. F'dil biċċa biss hawnhekk kellhom l ta' Ammar tagħhom. Kellhom biċċa hawnhekk f'dan il-wiet fejn qegħdin il-wiet ta' Ammar u iktar l-isfel wiet il-Mielaħ li qegħdin taraw fuq ir-ritratt huwa wiet il-Mielaħ. F'wiet il-Mielaħ imbagħad Bertolus u il-qassis tiegħu Don Jakopinus waqfu kappella oħra dedikata għal Santa Sofija. Nafu eżatt fejn kienet, ftit il-bot minn hawn. Kellhom ħafna proprjetajiet. Il-kbira hi illi sibt illi 100 sena wara, preċiżament 1544, jiżid testament magħmul minn dak li kien il-kappellan ta' San Ġorġ ir-Rabat, Lorenzo di Apapis, illi jgħid dik kienet kbira din jgħid illi dawn Kalimera u ta' Ġentile kellhom farmhouse propri fil-bidu tal-wiet. Affarijiet ma jitfehmnux. U allura għaliex ma baqgħx ta' Kalimera. Imma saret ta' Ġentile. Ġentile kellu 9 tfal. Sewwa kellhom farmhouse hawnhekk qrib ħafna. Fil-ktieb hemm kif wasalt għalija din il-konklużjoni. U allura mill-farmhouse kienu jaraw hawnhekk sewwa propju dal-farmhouse li hawn aħna u leħlen Tapinu u d-diskrizzjoni preċiża ħafna għax fil-bidu tal-wiet ta' Ammar. U minn hemmhekk sewwa it-tfal bdew dik tan-nannu tagħna dik tal-bużannu tagħna tal-bużannu tagħna kien jismu Ġentile. U bekk saret il-proċess minn ta' Kalimera għal ta' Ġentile. L-interessu li l-isem eżisti anke wara l-1551. Dik hija ta' interess kbir. Ġifieri dak l-iżball li kien hemm tad-dokument kien waqqafna li naraw l-affarijiet ċari. Minn dan li qed tgħid kważi anke b'ċertu emozzjoni, nindunaw kemm l-istorja verament ir-riċerka tagħha iddaħħalna mmissu mal-persuni li jgħixu tant żmien ilu. Qegħdin 6 sekli ilu u għandna l-ewwel ħiel tal-ewwel kappella f'dan il-post. X'inhu t-tarif importanti li joħroġ minn dat-testament li inti tħalt fil-fond tiegħu dwar din l-ewwel kappella? Dat-testament u t-testament l-oħra kollha ġifieri ta' fejn jidħlu Kalimera f'temna sa min jgħidu koll l-imbagħad wieħed dixxendenti ta' Ġentile kien kappellan Rabat Malta, San Paolo Remure, San Paolo Rabat Malta. Mena x'in għamil do konklużjoni kollha joħroġ il-fatt illi l-isem tal-fondatur tal-Knisja. Sewwa jiena naħseb illi Giovanni l-kbir l-ewwel wieħed li kien għabdex Kalimera xtaq li jagħmilha ma għamilix u għamel għat-tifel tiegħu Nikolaċius u żewġ ħutu, wieħed minnhom kif qedtilkom kien qassis. Jiġifieri il-fondatur huwa żgur Giovanni u Nikolaċius Kalimera. Lejn il-1407, it-tieni ħaġa sewwa iż-żmien li fih twaqfet huwa proprju lejn il-1407. Għaliex
il-għaliex Bertolus qed jgħid li missieru li kien l-imħallef Tawdix fil-1407 kien ħalla biċċa raba l-kappella. La kien ħalla biċċa raba l-kappella ta' Santa Marija ifisser kien teżisti. U t-tielet ħaġa għaliex il-post. Sewwa il-post f'dak ir-ritratt ta' quddiem minn sejt ngħidilkom sewwa dak ir-ritratt ta' quddiem li rajna l-ewwel wieħed kien huwa ritratt interessantissimu f'temna il għaliex sar propju ftit wara illi instemet il-Madonna tkellmet hawnhekk. U kien hawn kif tafu intom hekk ħodba warajja, hawnhekk kien il-wiet, sallu għadu jidher il-wiet, u għażel il-ħodba l-ewwel nett għax kienet ħodba u jaraw n-nies ta' madwar, il-bdiewa mhux in-nies, ma tantx kien hawn nies hawn, il-bdiewa ta' madwar. It-tieni għażel il-ħodba għaliex kienet fil-proprjetà tiegħu. Hawnhekk kien kollu kammu tal-Kalimera. Nattilkom anki l-olja ta' Ammar għaw it-terraces ta' Ammar f'testamenti ieħor jidhru li kienu tagħhom. U naturalment għażel propju dan il-post f'temna għaliex ried f'post prominenti jagħmel devozzjoni speċjali l Santa Marija. Sewwa Santa Marija huwa titlu użat għal ħafna titli tal-Madonna. Hawnhekk huwa marbut mal-Assunzjoni. Jiġifieri ma tloħ tagħha fis-sema. U interessanti illi din l-istudju kien wasal għalih wieħed mill-iktar assassin orrif li kellna f'Għawdex fis-seklu ieħor Don Giuseppe Farrugia tal-vers illi qal illi l-Knisja twaqfet l-sena 1400 kien ravista pastorali, nsemmija l-qoddim. U fil-fatt dik l-irħam li hemm wara daħlu għad it-tradizzjoni, issa qed nipprova jiena. Sadattant fl-1545 għandna it-tieni knisja. X'ġara biex imbniet knisja oħra? Dina kif diġà l-Isqof Kubelles ġie hawnhekk hemm vista pastorali disgrazzjatament intilfet dil-vista intilfet. Però Farrugia ra għax kienet Għawdex. Farrugia ra. Din hija waħda mill-ikbar telfiet fl-istorja tal-vista pastorali f'Malta u Għawdex. Intilfet, però ra. U fil-vista kien hemm miktub illi fil-1545 kien għadha kif inbniet. Ħaġa li tifhem għaliex. Għaliex fil-1530, ġifieri 15 sena wara il-kavallieri. U l-kavallieri għalmenu fil-bidu kienu ġabu ftit iktar tranquillità mill-pirati Għawdex. U għalhekk xi ħadd minn dawn ta' ġentile, sew il-farmhouse kien għandhom 1544, teżisti l-farmhouse 1545 jidinna l-mbliet mill-ġdejt. Allura it-tieni knisja allura li jiena sibt li kienet teżisti. Dil-knisja ġdida kienet tħares lejn it-tramuntana, kif tħares illum, kienet tħares lejn. It-tieni knisja. Kienet tħares lejn. Probabbilment l-ewwel waħda wkoll kienet tħares lejn dik in-naħa. Imbagħad waslu l-kavallieri fil-1551 l-assedju l-kbir ta' Għawdex, kulħadd intilfet il-memorja ta' kollox, bżejt ngħidilkom li aqqas kienu jafu illi il-matriċi kienet kolleġjata. Sakemm inkixfet xi 20 sena ilu. Ma konniex nafu il-memorja għal kollox. B'mod ma nistax ifhem jien kif, tita ġentila ma ntilfitx il-memorja. Jifieri minkejja li kien telaq kulħadd, Kalimera spiċċaw kollha minn Għawdex. Ma baqax Kalimera Għawdex. Kien baqa Kalimera Rabat Malta imnissel minn Għawdex. Imma beqgħu jiftakru li kienet ta' ġentile 1575 kif ġew rejt Dużina u 1587 Pinu Gawċi jinnifsu. Jiġifieri din il-memorja kollettiva li ntilfiet dinna l-Madonna rrid li fuq hawnhekk ma nintilifx. U semmejt il-Pinu Gawċi niġu għalih dan kellu x-xorti kbira li isem dan il-post is-sejħa tal-Madonna, il-kwadru, devozzjoni, il-pellegrinaġġi, il-papiet.
kollox madbutu jidur ma dan l-isem. Bil-forsi huwa importanti. U inti bħala riċerkatur għandek ukoll dak is-sens ta' pride li ħatoħroġ xi ħaġa ġdida dwaru. F'dal ktieb qed tagħtina id-data tat-twelid tiegħu. X'inhi r-rabta tiegħu ma ta' Gentile? Mela, fil-cover qegħdin tarħalli dik il-cover huwa dak il-ktieb illi ħareġ fl-1892 ftemna Giuseppe Farrugia tal-vers. Mitqlu deb għax kontemporanju. Mitqlu deb. Wara feħxi żbalji ma mitqlu deb. Issa niġu għal problema ta' Pino Gauci sewwa. Id-diffikultà kien kontinu wasal dar ċerti deċiżjoni meta kien, imma d-diffikultà kienet dak li qegħdin taraw hemmhekk fuq il-ċismu. Fuq l-iskej qegħdin taraw it-testament tiegħu. Testament tiegħu kontinu naf beħ ħafna ġifieri, dak li kopja però riċenti tiegħu. U fuq it-testament tiegħu konnina naħsbu illi aktar x'imkien hemm xi żball. U għall-ewwel darba fit-testament tiegħu jidher ismu sħiħ Jacobinos. U t-tieni jidher isem missieru Antonini, missieru Antonini, ftemna. Jien kontini naħseb illi hemm żball aqleb fl-inkwadru. Dak huwa żbaljat l-isem fl-inkwadru. Għaliex Gauci għawdix kien hawn tnejn biss, familji, biss. Kien hawn in-notar Gauci li kien mill-Mdina ma kienx joqgħod għawdix, u kien hawn Antonino Gauci. Antonino Gauci fil-1567-68 kellu fid-dejħ xejdu trasport, imma dak żmien kienet huwa wieħed biss. It-trasport bejn Malta u Għawdex kien fideh. It-traġil bejn Malta u Għawdex sewwa kien fideh. Kellu l-esklużività x'kien iħallas taxxa. U allura kellu l-monopolju tat-traġil bejn Malta u Għawdex, Antonino Gauci. U allura qed jekk it-tifel tan-notar mhux jista' jkun it-tifel tiegħu. Imma mbagħad tgħid imma hemmhekk kif hemm miktub li jismu Salvatore. Sewwa Salvo. Ftemna? U din it-tendejt bija li hu żball meta rajt x'kiteb Patri Cappuccin Patri Cappuccin preżenti hawnhekk sewwa għandu valur kbir Patri Pelagio. Għax Patri Pelagio ġeb sellum hawnhekk fis-1755. U Patri Pelagio ħaseb li huwa Nikolò. Mela ġifieri fil-1755 ġa ma kienx jinqara, imma l-en tal-bidu kienet tinqara għaliex Antonini titqassar Najini, Nino għad ngħidu sal-lum Najini, ftemna. U għalhekk Padre Pelagio bdej jikkonfermali illi dak huwa żbaljat. U fil-fatt hekk kien. Mela hemmhekk imbagħad il-Magħmudija dik kienet iktar diffiċli. Għaliex ix-xita m'għandux ħalib. It-tifel kellu tifla qabel ta' Antonini Gauci inserta miktub in-naħa ta' fuq tal-folju. Dak huwa il-primus liber, dak huwa l-eqdem dokument jeżisti f'Għawdex. Huwa tal-Knisja, huwa dokument il-mabdiet tal-matriċi ma jinsab il-kurja. U n-naħa ta' fuq fejn hemm l-isem Mikewl. Nieqes. Hemm miktub li Antonino imma nieqes l-isem. Fil-ġem xi ħadd kiteb li huwa Mario Gauci. Temna? Żball. Fi ktiba xi ħadd ħafna snin wara biex isibu f'Malta qed jagħmel xi riċerka kitbu l-ismijiet u kiteb żball Mario Gauci. U fil-fatt kien Jakobus. Araw ftit li sir fl-istess paġna imma li tinqara hemm il-kelma Jakobus kif kienet hemm asra, Jacobinos. Qegħdin tarawha? Isa YACO faċilment dik taqra MARO għal Mario. Ftemna? Dik hija l-prova ċerta illi dak li qegħdin taraw fuq għall-ewwel darba llejla qegħdin taraw il-Magħmudija ta' Pino Gauci. Sewwa fl-20 ta' Wissu tal-1559. Temna? U għan sibna
però dina kienu jafu biha, però ma kienu jafu fejn qiegħda. Il-mewt tiegħu. Kollox bil-problemi. Meta miet il-kappellan ta' San George nisa jirreġistraħ. X'ismi wara ftakru. U allura daħlu fil-marġin, dak huwa l-larġment enormi, se hemm miktub fil-marġin. Dak huwa dik hija l-mewt ta' Pino Gauci f'17 ta' Novembru 1623. Sewa fil-Knisja, fir-raba tal-Knisja, daħal fil-possess 16 ta' Wissu 1586. Qed nixandi sama ta' Kalimera, m'għandux x'jaqsam xejn naħseb. Kellu meta ġentile Kalimera m'għandux x'jaqsam xejn. Probabbilment kellu xi raba hawnhekk u mhux probabbilment kellu ħafna raba hawnhekk dan kienu sinjuri, ġifieri tal-familja ta' Gauci kienu sinjuri ħafna, sax kellu l-monopolju tat-trasport b'Malta Gawdiex. Kellhom ħafna raba, Witzji, kell ħafna postijiet, sibna testamenti oħrajn tagħhom. U għal daqstant dan ir-raba ħanibda naħdmu jien ukoll. Ħabel jaħdmu wkoll. U hawnhekk ġrat it-traċedja għall-Knisja ta' Pino tal-Isqof Camilleri miskin. Biex kieku tafu kemm bata rajt ħafna fuq. Traċedja ġrat għaliex il-familja li t-tifla tiegħu iż-żewġ ġiet eventwalment għandha għal darraba kollu kemm tagħna. U ħaduhom għalihom, mhux biss għamlu kawża l-Kurja Malta. Naturalment ma nafx id-dokumenti. Għallulhom iju anke l-Knisja tagħkom. Sewa kellu jibgħatihom kollu l-Isqof Camilleri dawk. Imma hekk jiġri fl-istorja l-affarijiet ma jkunx miktubin ċari. Noqorbu lejn it-tmiem tal-ktieb u lejn it-tmiem ukoll ta' dan l-intervent tagħna li naħseb itikom stampa ċara tal-ktieb kollu. Isem Pino kompla jintrabat għal dejjem ma' dan il-post meta anki ġie maħtur prokuratur u għandna l-bini tat-tielet knisja wara s-sena 1615 u xek. Allura fil-1615 għandna l-Isqof li nofsu Gawci, l-Isqof Kaljaris. Dan ċertament li ommu Gawci mir-raba mill-ċittadella insomma. U Kaljaris ġie hawnhekk għamel vista tajba ħafna. U meta ġie hawnhekk iltaqa' ma' Pino Gauci. Sewa, hemmhekk ma tissemmix ta' ġentile, imma l-Knisja kienet f'kundizzjoni ħażina ħafna. Pino kellu miġbur għandu id-dħul tar-raba tal-Knisja. Għallu jiena lest illi narġa' nirranġa. U fil-fatt bil-mod il-mod raġa' bnija mill-ġdid. U għal l-arba, u għalhekk vera l-Knisja ta' Pino din, għax għall-ewwel Pino dawra l-direzzjoni fl-qbaq tħares l dik in-naħa titħares hawnhekk kif inhi għallu. Ftemna? Però fil-fatt in-nies bejn jgħidu ta' ġentile. U tissemma l-ewwel darba ta' Pino fis-1630, fl-1630, meta Pino kien ilu mejjeċ 8 snin. Pino naturalment kien il-prokuratur tagħha l-Knisja. Di probabbilment tagħtu xi puplesija għax fis-1621 l-Isqof qal li hu marit qal imma peress l għamel ħafna xogħol għall-Knisja ħanħallih prokuratur. U kienu illi ikkummissjona l-inkwatru. Nafu, aħna sewa l-kwadru ikkummissjona ovvjament ftakru hawnhekk kienet min jaf il-qattar fuq il-kwadru hekk u għalhekk dika x'isimha dik l-iskrizzjoni bekk imbagħad ma baqgħex tidher ħarqu x-xama quddiem eċċetera f'termna x'tidher tajjeb u kienet dik li żammitna f'kemm iddeċidejna dik hija ħażina sewwa li żammitna milli narfu l-istorja kollha kemm hi. Jiena sempliċement nixtieq qabel nagħlaq nirringrazzja l-ewwel nett il-Madonna ta' Pino illi tatni l-grazzja l-ħorġan il-ktieb. Ir-rettur meta offrejtulu għal nippubblikah, il-Musinjur Isqof illi se jagħmel issa messaġġ fl-aħħar u kitib li anke id-daħla sabiħa ħafna tal-ktieb. Lill-arkivisti f'Malta u għawdi għax peress il-konklużjoni għamilta fi żmien il-pandemija ħafna arkivi kienu out of limits. Għax jiena fitt, naġi niċċekkja l-affarijiet. Sawa, u permezz tat-telefon u affarijiet oħrajn, ħafna minnhom dewni mingħajr kelli bżonn noqgħod imur il-belt jew l-imdina.
Nirringrazzja il-fotografi, speċjalment Daniel Xilja tal-Qoxra u l-Paul Falzon illi preparali ħafna mir-ritratti għal pubblikazzjoni, Paul Falzon. U nixtieq fl-aħħar nirringrazzja għalkemm mhux qed jismana, però il-Ġowen Tabone u t-tifla tiegħu Angela illi tawna l-permess illi nużaw dan l-inkwadru famuż fil-cover. Dak huwa inkwadru famuż ħa nispiċċa bija tal-aħħar. Minn l-ġrejja ta' Pinu ġiet ippubblikata l-ewwel darba fil-ġurnal Għawdex kellna l-ħajja f'Għawdex li turtu ta' ħajjed magħna. Għawdex kellna l-ħajja f'Għawdex mill-1880. Sewwa kien jisimha Il-Propugnatore Kattoliku. U f'April tal-1887 il-Propugnatore Kattoliku ġibha l-ewwel darba l-Istrata ta' Pinu fit-30 ta' April. Il-kwadru li żajna fil-cover Ġowen Tabone għal min ma jafx huwa ta' Nisa Lawċi. Probabilment dan kienet id-dar tagħhom għax qalu li t-tfal tiegħu, ġifieri qalu li kienet id-dar tagħhom jifin Sarawġi. U dan għad Pitter ma temnux. 7 ijiem wara illi ta' Pinu saret magħruf li ġrat xi ħaġa speċjali. 7 ijiem wara. U għalhekk huwa dokument prezzjużissimu f'temna għall-Istra ta' Pinu. Grazzi ħafna il-kulħadd. Grazzi lilek, naturalment għaliex qed tagħtina dan ir-rigal li rridu napprezzawh u issa bil-mod il-mod ukoll inqalbuh u naqrawh, u għalhekk anki nistieden il dawk li jixtiequ jixtru l-ktieb jistgħu jagħmlu dan fl-aħħar fuq wara u l-ktieb se jkun għall-beħ mis-Santwarju ta' Pinu għal dawk li qegħdin isegwuna u jkunu jixtiequ jixtruh. Serin nagħmlu mument xkejken ieħor mużikali qabel nagħlqu din il-preżentazzjoni tal-lejla. Adattament mill-intermezzo tal-Kavallerija Rustikana ta' Pietro Mascagni Ave Maria. Maska għat-tard.
Grazzi l-sopran Marus Kattar ta' kumpanjata fuq l-org Joseph Camilleri illi b'xi mod lejla inuna wkoll nitolbu. U l-aħħar kelma natuha lill-isqof tagħna Anton Tewma. Allora dak ifisser li sa mill-1402 jew forsi seba' hawnhekk dejjem ġew nies jitolbu lill-Madonna. Ġalli nirrifletti ħafna verità bħal din. Ta' qabilna kienu kapaċi jgħaddulna dan il-wirt hekk għażiż hekk sabiħ u jalla kull wieħed u kull waħda minna nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex din l-istorja hekk għażiża u hekk sabiħa riċerkata b'tant reqqa tkun preżent u ssir futur. Hekk jalla jgħaddu 600-700 sena oħra u xi ħadd jirrakkonta li 600 sena qabel ġie lanċjat dan l-ktieb. Dak ifisser li dan is-santwarju ta' Pinu ma jkunx biss seruq, ma jkunx biss siġra, ma jkun frott li jibqa' fil-futur. Lejlen barra qegħdin jagħtu l-booster. Jalla ta' Pinu tibqa' booster, jalla dillhom tibqa' tagħti l-ħajja lil kull min jiġi jżura. U jalla aħna lawċin nibqgħu nfittxu il-ħajja vera fejn tassew nistgħu nsibuha. Min qalbi nixtieq nirringrazzja l-Monsiur Dr. Joseph Bezzina għal din il-biċċa xogħol sabiħa, mhux biss għal dan imma l-ħafna xogħol ieħor li jagħmel fil-karriera tiegħu bħala storiku u nħeġġu biex ikompli jagħtina minn dawn il-ġojjelli sbieħ storiċi din il-kitba, din ir-riċerka għax għandna bżonn ħafna issa li suppost ma tantx għadek impenjat daqs qabel ngħid suppost għax l-impenji żgur li ma jonqsulux. Imma nħeġġek b'qalbi kollha biex tibqa' tagħtina dan id-dawl fuq l-istorja tagħna b'mod speċjali fuq l-istorja tal-fidi tagħna b'tali mod li l-eruq iħeġġuna biex inkomplu nagħtu l-ħajja lil din il-fidi u nagħtuha futur. Dejjem bil-qawwa tal-Ispirtu u bl-għajnuna ta' Omna Marija. Grazzi mill-qalb. L-ewwel kopja ta' din il-pubblikazzjoni se tiġi ppreżentata mill-awtur il-Monsignor Isqo. Grazzi ħafna, Sinjuri, li kontu magħna. Dawk li jixtiequ jixtru l-kopja tagħhom issa stess jistgħu jagħmlu dan meħdejn il-bieb il-kbir u min jixtieq affirmata jista' jersaq lhawn lill-awtur u jkun jista' anki jiffirma ilu. Grazzi ħafna u lejla tajba lil kulħadd.